Saqsu lilu kienet din reazzjoni tal-Ministru Miriam Dalli meta net news affronta b'serje ta' domandi dwar il-fatt li l-Prim Ministru għadu ma jriċ jippreżenta returns tiegħu tat-taxxa u returns tal-VAT. Miriam Dalli fiżibilment skomda tispiċċa tfarfar fuq Roberta Bela. Taqbel li l-Prim Ministru għadu ma pubblikax ir-returns tat-taxxa? Naħseb kumment bħal dak tridu tagħmluh li l-Prim Ministru jina safenna fien il-Prim Ministru l-affarijiet tiegħu ta' fejn tidħol taxxa u affarijiet li huma finanzjarji huma kollha above board. Ta' qabel 2017? Safenna fien il-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu hija above board u hija trasparenti. Bil-Prim Ministru affaċjat bit-talba li jippubblika returns tiegħu tal-VAT u tat-taxxa ta' qabel 2017, il-membri tal-kabinett tiegħu skomdi qed jieħdu pożizzjoni ċara dwar dan kif wara ftit tal-jemilu il-Ministru Clayton Bartolo. Prim Ministru il-VAT returns, il-tax returns tiegħu huma diġà pubbliċi ta' wara l-2017. Għal ta' qabel, il-VAT u t-tax returns ta' qabel l-2017. Il-Prim Ministru ġa tkellem fuq dak ir-rigward u m'għandi xejn nżid ma' dak. Jiġifieri ma taqbilx għandi preżent. Il-Prim Ministru ġa tkellem. Inti bħala membru tal-kabinett, inti. Il-Prim Ministru ġa taqbel tkellem. ma taqbilx. Jiena nżomm ma' Min tixtieq tgħidli taqbel ġifieri magħha. Jiena qed ngħidlek illi il-Prim Ministru ġa tkellem fuqha u jiena nżomm ma' dak. Għalkemm Bartolo kien għalinna li l-Prim Ministru diġà tkellem dwar dan, il-verità hi li Bela sissa għadu ma weġibx mistoqsijiet mibgħuta minn Net News fosthom dwar jekk se jkun qed jippubblika returns tiegħu dan wara li nqabad li għamel kuntatt dirett ma' direttur tat-taxxa biex jiċċekkja fuq materji ta' Bernard Grech qabel ma sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Intant wara li l-Gvern Laburista ma kienx kapaċi jikkonvinċi l-Kummissjoni Ewropea biex jikseb 400 miljun għal pipeline tal-gas, il-Ministru responsabbli minn dan is-settur għaltinna li l-Gvern għadu qed jara l-għażliet li għandu qudiemu. Qegħdin naraw x'inhuma l-options kollha available biex verament inwasslu f'sitwazzjoni fejn inkunu konnettjati, fejn ikollna din is-sigurtà u fejn inkunu qegħdin inħarsu lejn mix ta' sorsi ta' enerġija differenti. Il-ħsieb tagħna hu li kemm jista' jkun niddiversifikaw is-sorsi ta' enerġija li għandna. Dan ifisser li l-Gvern 8 snin wara li ħadd mexxija tal-pajjiż għadu ma jafx se tkun l-istrateġija għal dan is-settur tant importanti. Nibqgħu inħarsu lejn l-alternattivi kollha possibbli biex immorru għal dik l-alternattiva li l-aktar tagħmel sens għal pajjiżna. Il-proġett tal-pipeline tal-gas kellu l-intenzjoni li jaqqat lil pajjiżna ma' netwerk Ewropea tal-gas u bih kull familja u negozju kien jifranka il-flus mill-kontijiet tal-enerġija. Iżda minkejja l-impenn tal-Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Laurent Gonzi bejn l-2008 u l-2013 fl-aħħar 8 snin il-gvernijiet ta' Muscat u Bela jidher li m'għamlu xejn biex dan il-proġett jimxi il-qudiem u jsir.